Illum nagħmlu l-festa ta' San Keramon u San Ixeron u martri oħrajn. It-tielet seklu kien ikkaratterizzat minn persekuzzjonijiet Rumani tal-Knisja. Qaddisin tal-lum ġew maqtula matul ir-renju tal-Imperatur Dioklezjan. Dawn għexu fl-Eġittu. Dawn ġew maqtula b'ħafna modi, min blaċ, bil-jili kessin, min b'annimali selvaġġi u b'ħafna persekuzzjonijiet oħrajn. L-insara żgħażagħ li kienu b'saħħithom ġew mibjuwa għal jasar. San Keramon kien isqof ta' Nillopolis. L-isqof anzjan u sħabu sabu kemm fil-muntanji fl-Arbija. Huma qatt ma nstabu u lanqas il-ġisem tagħhom qatt ma nstab. San Ixeron ħadem ma' uffiċjal fil-belt fl-Eġittu. Kull min kien jaħdem magħhom kellu jagħti sagrifiċċju lill-Allat. Ixeron irrifjuta minħabba li din kienet kontra l-ewwel kmandament. L-uffiċjal kien irrabja u kkundannah għal-mewt. Ħafna martri oħra kienu msemmija li taw ħajjithom għal Ġesu f'dan iż-żmien fl-Eġittu. Nitolbu għal dan il-martri llum biex jgħallmuna kif inħobbu u naħfru.